Fil-binja tal-Microsoft fi New York, Mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela tkellmet dwar l-importanza tal-ugwaljanza bejn is-sessi fl-oqsma tas-suġġetti xjentifiċi magħrufa bħala STEM. Dr. Abela qalet li jeħtieġ li nkomplu nsibu mezzi biex ikollna aktar opportunitajiet indaqs fost l-istudenti li jażlu li jkomplu jistudjaw dawn is-suġġetti, speċjalment f'kuntest li dawn l-istess suġġetti kontinwament jgħinu biex jindirizzaw sfidi globali kontemporanji. F'konferenza dwar id-diversità u l-ugwaljanza fis suġġetti xjentifiċi, Dr. Abela qalet li hemm bżonn ta' aktar nisa f'dawn l-oqsma li jkunu determinati u kapaċi jindirizzaw kwistjonijiet globali bħat tibdil fil-klima, sfidi ekonomiċi u l-prevenzjoni tal-mart. Nemmen li l-edukazzjoni għandha tingħata priorità hekk kif ukoll ingħatat ġewwa Malta, però huwa importanti wkoll li ninkludu lil kull min huwa involut f'dan is-settur, partikolarment iż-żgħażagħ. Mart il-Prim Ministru innutat diversi impenji globali li saru fil-qasam tal-edukazzjoni u elenkat il-kisbiet ta' pajjiżna f'dan ir-rigward, partikolarment bir-rikonoxximent ta' diversi studenti f'livell primarju li riċentament ikklassifikaw fl-ewwel post f'kompetizzjoni globali li trattat suġġetti xjentifiċi.